Il-korteo funebri li beda minn triq il-Wied u ntemm quddiem il-Bażilika Sant'Elena segwa fl-istess knisja l-funeral preżenti kadavere ta' Mary Fenekadami. Kif mistenni knisja appakjata folla kbira ta' nies tat-tislima l-aħħar darba lil Mary Fenekadami. L-omelija ġiet indirizzata minn Dun Anton Kassar li tkellem fost l-oħrajn dwar il-fidi li kellha Mary Fenekadami u l-irwol tagħha bħala Li hija għexet li kien ma' Ġesu u ma' Alla wara għamlet opri verament kbar fil-ħajja tagħha billi għexet is-sejħa il-vokazzjoni tagħha. Li xut minnhom ħafna oħrajn jagħmluhom li ma jsibuhomx fuq il-gazzetti u dan kollu il-ħidma li tagħmel il-mara bħala fi ħdan il-familja. Ara l-ewwel lezzjoni ir-raġel tagħha Edi Fenekadami fil-waqt li t-tieni lezzjoni nqarat minn binta Marija. Lejn l-aħħar tal-quddies għan-neputijiet iż-żgħar ta' Mary raw talb f'ġieħ nannithom. Preżenti għal dan il-funeral kien hemm bosta persuni distinti fosthom il-President ta' Malta George Abela, il-Prim Ministru Lawrence Gonzi u l-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat flimkien ma' Martu Michel. Preżenti wkoll rappreżentanti miż-żewġ partiti politiċi, l-isqfijiet ta' Malta Għawdex u persuni oħra li b'xi mod jew ieħor jafu lil Mary Fenekadami. Aħna nisawrew ila kbira, inti l-koll għaddejtu.